Illum jaħbat il-mizzena mitweli ta' George Borch Oliver u għatwilet fil-5 ta' Lulju 1911 u mit fil-29 ta' Ottubru 1980 fl-età ta' 69 sena. Fl-1964 George Borch Oliver kiseb l-indipendenza ta' Malta. Borch Oliver sar Prim Ministru wara Nerik Mizzi li kien li okkupa l-kariga għal 3 xhur biss. F'Diċembru tal-1950 Borch Oliver inħatar Prim Ministru u Ministru tal-Ġustizzja fl-età ta' 39 sena. George Borch Oliver għadta ħafna mistin sebgħin fl-oppożizzjoni wara li l-elezzjonijiet tal-1971 u l-1976 taw rebħiet lil Perit Mintoff u l-Partit Laburista. Borch Oliver għalkemm baqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni tal-1976 u ma kellu jiffaċċa pressjoni qawwija biex ma jitneħħiex minn kap tal-partit. Dawara li f'Jannar 1974, 18 deputat nazzjonalista iltaqgħu u firmaw dokument biex Borch Oliver jirriżenja. Fost dawk li firmaw dan id-dokument kien hemm Edi Feneca Dami, Guido De Marco, Censu Tabone, Ugo Mifsud Bonici, George Bonello Dipwi u Josie Muscat. Għalkemm 21 minn 27 deputat kienu firmaw biex Borch Oliver jitkeċċa u għażammieh biex kien anke lesti jwassal għal qasma fil-Partit Nazzjonalista. Huwa spiċċa minn kap wara l-elezzjoni tal-1976. Dwar Borch Oliver, il-Perit Mintoff darba waħda kien qal hekk: "Jienu Borch Oliver konna rivali sa minn meta konna studenti, bqajna fil-politika sal-aħħar, iżda fuq livell personali dejjem ingwa lajnija."